Melvin Thomas xiet li Jurgen Fenech kien jigwidaħ dwar dak li kellu xi jgħid f'telefonati li kien jaf li qed jiġu interċettati. F'messaġġ minnhom Fenech taħ kliem speċifiku li kellu jgħid lil Alfred De Giorgio. F'oħrajn skont Thomas Fenech għalmu kif jiżgwida lil Johan Cremona u kif jitfa' l-servizz tas-sigurtà fuq binarju żbaljat. Fenech kiteb li ma kellux jidher li kienu qed jiġġieldu u li bekk kienu se jaqtaw qalb dawk li kienu qed jismawhom. Il-prosekuzzjoni osservat ukoll li Fenech kien attiva messaġġi li jisparixxu wara 5 minuti. Il-messaġġi juru wkoll li Fenech iserraħ moħħ Thomas u jgħidlu int biss tinkwetani. Il-bqija ħadd ma jista' jmissni. Thomas spjega li Fenech kien jibża li hu seta' jċedi u jikxef kollox lill-pulizija. F'konverzazzjoni oħra Thomas staqsa lil Fenech kif seta' jagħmel kuntatt ma' Alfred De Giorgio fil-ħabs. Fenech wieġbu li kien se jixtrilu mobile b'sim card barranija u jgħaddi n-numru fil-ħabs. Meta Thomas talbu biex jevita li jiġu arrestati sieħba tiegħu u binta, Fenech wieġbu li kien qed jaħdem biex jipproteġihom. Madankollu qal li ma setax ibiddel id-data tal-arrest u qallu wkoll biex inaddaf kollox. Fil-qorti Thomas qal li fehem din bħala istruzzjoni biex ineħħi kemm dak kollu marbut mal-lottu klandestin kif ukoll ir-recordings dwar il-qtil. Thomas tenna li hu ma kellu ebda motiv personali biex joqtol lil Caruana Galizia li qatt ma kienet kidbet fuqu. Hawnhekk reġa' kien kategoriku u sostna il-mandant għalija huwa wieħed biss, Jurgen Fenech ta' Thomas. U dan kollu xut irtira jew iċċara diversi allegazzjonijiet li kien għamel fi recordings dwar persuni oħra. Għalli kien żbaljat meta semma lil Keith Schembri bħala kompliċi u ċara li Schembri qatt ma taħ flus għal qtil. Spjega li kien jaqqat lil Schembri ma' Fenech għax kien jemmen li l-ex Chief of Staff kien jgħaddilu l-informazzjoni. Thomas ċaħat ukoll li l-ex Kommissarju tal-Pulizija Lorenz Kutajjar kien għaddilu informazzjoni jew talab xi ħlas biex jingħata maħfra. Għalkemm kien għal dan f'recording bil-ġurament stqarr li kien qiegħed jivvinta. Is-seduta kienet ikkaratterizzata wkoll minn kontroversja dwar ir-recordings li ma kinux traskritti u li bil-kemm setgħu jinstemaw fl-awla. Id-difiża oġġestjonat li Thomas kien qed jismagħhom bil-headphones meta ħadd ieħor ma setax jivverifika dak li kien qed jingħad. L-imħallef Edwina Grima ċaħdet talba tal-prosekuzzjoni biex jingħataw headphones il-ġurati u qalet li traskrizzjonijiet kellhom jitħejjew qabel ma beda il-ġuri.